Ir-refund li se jingħata l-poplu Malti u Awċi wara l-insteraq mill-kontijiet tad-dawl huwa bejn ix-xejn u 8 euro. Dan huwa fatt mingħajr lobby l-kliem, fatt irrapportat mill-medja lokali u ammissjoni li waslet ukoll mill-Ministru tal-Enerġija Miriam Dalli. Għal l-aħħar xhur, il-Partit Nazzjonalista insista li l-Gvern kienet jisraq lill-familji Maltin u Awċin mill-kontijiet tad-dawl minħabba anomalija fis-sistema, sistema li fi kliem sempliċi ma kienx qiegħed taħdem sew l-istess Gvern. Il-Partit Nazzjonalista kien appella lill-Gvern Laburista sabiex jieqaf jisraq minn but il-poplu bl-ewwel reazzjoni tal-Labor tkun soltu żuffjettar sabiex eventwalment wara xhur sħaħ spiċċa kellu jammetti li ċ-ċittadin kien qed iħallas iżejjed. F'xi waqtiet il-valur imħallas żejjed il-ħaq il-miet tal-euro. Intant skont il-Ministru Dalli l-fatt li 80% tal-poplu jaf jitħallas sa massimu ta' 8 euro lura jew sansitra ix-xejn hija xi ħaġa ġusta. Dan mingħajr ma spjegat kemm se jitħallsu lura l-20% l-oħra, jiġifieri 2 minn kull 10. Sistema ġdida tal-units tad-dawl li għedna huwa li fit-80% tal-każi ir-refund ivarja minn 0 għal 8 euro li tiġi spinjata b'mod differenti huwa mod malinta kif wieħed jirrapporta. Nistaqsik imma 8 euro biżżejjed. Irrispondejtek bl-iktar mod ċar għaliex is-sistema tkopri il-units b'mod ġust. Kull min insteraq mill-kontijiet tad-dawl qabel Jannar tal-2022 mhux se jkun qed jieħu ebda ċenteżmu lura, kif ikkonfermat il-Ministru Dalli u kif kien qalilna il-Ministru tal-Finanzi fi frar ta' din is-sena. Ser jingħataw mill-ewwel ta' Jannar il-qudiem imma dawk ta' qabel. ċari, konna ċari għedna li qed naraw il-inħarsu l-qudiem fuq din il-biċċa tax-xogħol. Firmu se jingħataw. Intant, kollha li jridu jissieħbu fil-kawża l-qorti mal-Partit Nazzjonalista sabiex jieħdu lura dak il ħaqhom għandhom jissottomettu l-interess tagħhom fuq is-sit online kontijiet.com jew iżuru id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista f'Talbjeta.